Adrian Delia talab lil Simon Busuttil biex jissospendi lilu nnifsu mill-Partit Nazzjonalista. Dan l-istess ħin li ddefenda lil Pier Portelli li bħal Simon Busuttil ukoll kien protagonist fil-ħadma tal-istorja Igrant. Kien għal-ħabta tas-satejn ta' war nofsinhar li l-Partit Nazzjonalista tagħlew ir-reazzjoni tiegħu għall-pubblikazzjoni tal-inkjesta li kkonfermaw iswed fuq l-abjad li mart il-Prim Ministru mhix is-sit tal-kumpanija Igrant. Oriġinarjament, Delia kellu jitkellem fuq ir-radju f'nofsinhar, iżda s-sejħa kienet ikkanċellata hekk kif kienu għaddejjin laqgħat interni fost inċertezza kbira dwar x'għandu jkun il-pass li jmiss. B'David Aġusu Clyde Puli ma' ġenbu il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Dr. Adrian Delia saħaq li issa l-Partit irid jaċċetta l-verità li ħarġet mill-istituzzjonijiet ġudizzjarji. Qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jerġa' jikseb lura l-kredibilità wara li bbaża l-kampanja elettorali tiegħu fuq din l-allegazzjoni. Hawn żvela li f'laqgħa li kellu ma' Simon Busuttil talbu jġorr ir-responsabbiltà politika tad-deċiżjonijiet politiċi tiegħu. Rajna illum iktar kmieni tlabt il Simon Busuttil biex b'effett immedjat iġorru r-responsabbiltà politika wkoll tad-deċiżjonijiet politiċi tiegħu u jissospendi ruħu mill-grupp parlamentari. Dan fil-waqt li Delia ħabbar li b'effett immedjat Simon Busuttil tneħħa mill-kariga ta' Shadow Minister dwar governanza tajba. Mistoqsim il-ġurnalisti jekk hux jitlob għar-riżenja ta' Pier Portelli li rriżulta li ppreżenta dokumenti folots fl-inkjesta tal-Maġistrat Buġejja, il-Kap Nazzjonalista ddefendih. Pier Portelli inċidentalment diġà ħareġ pubblikament u għamel stqarrija f'ismu personali, ma kienx qed jaġixxi u jitkellem f'isem il-Partit Nazzjonalista f'dak iż-żmien u allura l-kuntest huwa kompletament differenti. Mistoqsi jekk il-pożizzjoni tal-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa għadix tennibbli huwa stqar li għadu ma kellmux. B'reazzjoni fi stqarrija l-Partit Laburista feraħ lil kap tal-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar ħad deċiżjoni tajba fil-konfront ta' Simon Busuttil u qal li Delia għandu jneħħi lil Busuttil mill-Parlament jekk dan ma jitlaqx waħdu. L-istqarrija temmet tgħid li wieħed għandu jistenna li Simon Busuttil jirreżenja mill-Parlament għax mhux denju jirrappreżenta lill-poplu.